Fil-qorti ħareġ illi il-maġistrat qed tissuspetta fija fuq korruzzjoni. Alla ħares ma kellix suspetti ngħid jien, sostna dan l-eks mexxej tal-Labor u l-unika Prim Ministru li kellu jirriżenja mill-pożizzjoni tiegħu mill-indipendenza l-hawn Joseph Muscat. Fejn, ironikament, minflok qal li m'hemmx għalfejn ikun hemm suspetti ta' korruzzjoni fuqu u għatax jifhem illi suspetti huma ovvji, iżda preċiżajt illi m'għandu xejn xi jaħbi. Nan fil-waqt li fuq l-istess post fuq il-medja soċjali kompla jattakka l-kredibilità tal-Maġistrat Gabriella Vella, aġir sintomatiku tal-mexxejja tal-Labor li attakkaw lill-ġudikatura meta ma jaqbilx għal widnejhom. Matul il-jum tal-ħamis fil-qorti instema kif it-tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'Jannar li għadda, segwit dik-gritt tal-qorti fejn intqal li hemm biżżejjed evidenza li turi li Muscat possibilment kien involut f'ħasil ta' flus u korruzzjoni. Dan ħareġ fix-xhieda tas-Supritendent James Grech waqt proċeduri kostituzzjonali illi fetaħ Muscat stess sabiex il-Maġistrat Gabriella Vella titneħħa mill-inkjesta li qed tinvestiga l-kuntratt tal-Vitals u s-saga ta' tl-esplarijiet. Joseph Muscat allega li d-drittijiet fundamentali tiegħu se jkunu qed jinkisru jekk il-Maġistrat Gabriella Vella tkompli tmexxi din l-inkjesta. Isem Muscat qed ikun investigat f'din l-inkjesta minħabba li kien flimkien ma' Konrad Mizzi li mħuħ wara id-deal skandaluż ta' tl-esplarijiet. Fil-qorti, is-Supretendent ġie mistoqsi wkoll jekk Muscat ingħatax kopja tad-digriet maġisterjali fejn stqarr illi sa fejn jiftakar id-digriet kien preżentat lill-eks Prim Ministru folder illi ġie mogħti lilu mill-Pulizija.